Il-minuta tibda issa. Lisa Baldacchino, Project Manager. Lisa, meta iddeċidejt li rrid tibni karriera fil-qasam biex ngħidlek tal-arti u l-kultura? Minn eta żgħira dejjem mort klassi ta' drama tal-kantu hekk. Dejjem kont inħobb inkanta u għadni nħobb inkanta, imma mbagħad kelli naħseb 18-19 sena u kont qed naħdem ma' kumpanija qaluli tista' tagħmel dawn l-affarijiet tipo behind the scenes. U tliet ġimgħat wara kont qed nagħmel schedules, nippjana affarijiet u sibt imħabba ġdida fl-aspett teatrali. Kien hemm xi proġett partikolari li għallek alright dawn l-affarijiet ħanibqa' nikkontribwixxi lejn is-settur tiegħi. Wara l-ewwel edizzjoni tiegħi ta' Żigżaj kelli mument ta' jiena naf x'jiena nagħmel, da xogħol naf nagħmlu u għadni nagħmlu s'issa. Proġett forsi li għadu ġej illi aħna nistgħu ngawduh ukoll wara xogħolok. Mela ġej Żigżajk mill-14 sa 23 ta' Novembru huwa iktar speċjali mis-soltu għax huwa l-15-il sena u nixtiequ niċċelebraw il-15-il sena ta' Żigżajk minn mindu beda fl-2011 sa dis-sena u anke l-futur ukoll.